Forsi issa klirjajt il-kabords kollha, forsi ddeċidejt li fl-aħħar speċjali kelt tal-miliet u ħatibda xi ħaġa. U x'inhu huma l-aktar żbalji komuni illi normalment isiru? Ħames ftit minnhom biss. Illi number one huwa l-iżbal illi taħseb illi inqas ma tikol iktar aħjar. Fil-fatt kif tkellem dal-għodu anke ma' dan użan, mhuwiex il-każ. Vera illi inti tnaqqas mit-sokkor u tnaqqas mill-luminati u taqta' il-ħelu li forsi kelt fil-miliet inqas ma tieħu minnu iktar aħjar, imma skont minn xiex, għax imbagħad xorta għandek bżonn il-livelli ta' proteini, ta' xaħmijiet tajbin, ta' karbohidrati. Biex inġibu ftit eżempji, l-iktar affajt naturali per eżempju, jekk insemmu l-karbohidrati, l-karbohidrates, nitkellmu fuq il-frott, nitkellmu fuq per eżempju, kif aħna Jeffrey? Mhux qed tinneżel rasek. Nitkellmu fuq il-frott, nitkellmu per eżempju fuq il-patata li anke fi kwantitajiet żgħar mhux ħadd hemmhekk sara. Nitkellmu wkoll per eżempju fuq affarijiet oħrajn illi huma bħal aġin, illum insibu anke aġin li huwa gluten free. Basta f'ammont iżgħar, però iktar huwa naturali. Jiġifieri iktar huwa dirett mill-għalqa ngħidu aħna jew siġar bħal frott dejjem aħjar. Għal xaħmijiet pereżempju nsemmu affarijiet tajbin ferm bħal lews, ġews, żejt taż-żebbuġa, żejt tal-flexit, illi again huwa kważi kważi xi ħaġa purissima. Allura huwa ħafna aħjar mit-tip ta' xaħmijiet illi ħansibu jew fil-burgers jew f'daw il-junk food insomma illi nsibu. Jekk nitkellmu fuq proteini, naturalment hemm laħam abjad, laħam aħmar b'ċertu kontroll, hemm il-ħut. Allura dawn li għadni hekkhemm qed insemmi, mhix kwistjoni ta' inqas ma tikol minnhom ukoll iktar aħjar, għax hemm bilanċ bej li tikol biżejjed, però mhux inqies u mhux iżejjed. Għax hekk qed ikol inqies minkejja li forsi mill-piece tista' tonqos, bħala riżultat li tista' inti tiddendel aktar u tidher iktar forsi titkemmex, tibda tixjieħ kif hawn min juża l-kelma tidher iktar kbira fleta, eċetera. Mela mhuwiex li titlef il-piece kollox, però kif titlef dak il-piece. Għax idealment il-pace li titlef ikun mhix xi ħam, mhux mill-masel. Però jekk ma tikolx biżejjed titlef mill-masel ukoll. Semmejna punt wieħed biss, nitkellmu aktar fid-dettall fil-ġranet li ġejjin ġurnata wara l-oħra. Niltaqgħu.